Sal-lum persuni li jkunu għaddejjin mis-separazzjoni ma setgħux japplikaw għal akkomodazzjoni soċjali sakemm il-proċeduri jintemmu. Dan kien qed jagħmel aktar diffiċli biex persuni li jkunu għaddejjin mill-vjolenza domestika jitilqu mid-dar matrimonjali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg rakkontat l-esperjenza ta' mara f'din is-sitwazzjoni. Mill-moment illi samet il-kuraġġ li tirrapporta sal-moment illi ġabet is-separazzjoni kienet martirju. Spjegat li kif wara 10 snin tgħix f'dara kellha żewġ titfal, kellha bżonn issib post alternattiv, kellha bżonn issib xogħol, kellha bżonn tħallas l-ispejjeż tal-avukat. Każijiet bħal dawn xprunaw lill-Gvern biex illum iħabbar skema ta' €1,000,000 bilan li flimkien ma' shelters eżistenti joffri soluzzjoni oħra għal din il-problema. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes qal dan il-fond qiegħed immirat biex ikompli jgħin b'mod urġenti lil nies li qegħdin jgħixu fid-dar tagħhom li ma jistgħux joqgħdu jistennew is-separazzjoni għaddejja u allura jkunu eliġibbli għal għajnuna. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon għalli xejn għandu jżomm persuna milli titlaq mill-vjolenza domestika wisq inqas id-dilemma ta' saqaf fuq rasa. Spjega li permezz din l-iskema mis-sena d-dieħla persuni eliġibbli se jibdew jiġu riferuti mill-ħaddiema soċjali biex jirċievu sussidju fix-xahar għall-akkomodazzjoni. Sussidju b'saħħtu, fiż nitkellmu bejn minn 150 u 300 euro fix-xahar. Fejn hemmhekk persuna kollha l-opportunità li tikrem il-privat u l-Gvern jagħmel tajjeb għal parti kbira tal-kera u bekk inkomplu niġġieldu l-pjaga tal-vjolenza domestika. Qalu li dawk eliġibbli jridu jissodisfaw 6 kriterji li jinkludu l-vulnerabbilta, livell ta' riskju, dipendenza finanzjarja u l-ħtieġa ta' akkomodazzjoni alternattiva, waqt li l-ammont tas sussidju jiġi determinat skont id-dħul tal-persuni u l-att ta' tfal.